Il-ħamis se jsiru l-elezzjonijiet każwali tal-Partit Laburista biss, dan hekk kif il-Partit Nazzjonalista ma ppreżentax il-lista ta' liema distretti id-deputati eletti minn żewġ distretti se jċedu fi żmien 5 ijiem hekk kif stipulat. Mhux magħruf jekk dan id-dewmien wasalx minħabba taħwit fl-istatut anke kif innutat mill-Malta Today fejn fuq naħa jingħad li d-deputat nazzjonalista li jitla' minn żewġ distretti huwa marbut li jċedi d-distrett li fih iġib l-inqas ammont ta' voti fl-ewwel att u f'verżjoni oħra tal-istatut jingħad li kandidat irid iċedi dak is-siġġu li ġab l-inqas persentaġġ ta' voti fl-att li jkun ġie elett minnu. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt qal li minħabbek l-elezzjonijiet każwali tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonalista ma jistgħux isiru flimkien. Fil-fatt il-ħamis se jsiru tal-Partit Laburista filwaqt li tal-Partit Nazzjonalista se jsiru nhar it-tlieta. Minħabba l-fatt il-Partit Laburista ressaq mill-ewwel id-deċiżjoni tad-deputati illi ġew eleġġuti minn żewġ distretti. Il-Partit Nazzjonalista ħalla iktar minn 5 ijiem jgħaddu sabiex jinformaw lill-Parlament u effettivament mbagħad jiffurmaw il-President ta' Malta sabiex jiffirma r-ritt biex jiskatta l-elezzjoni każwali għad-deputati tal-Partit Nazzjonalista sabiex isiru elezzjonijiet każwali għas-siġġijiet tagħhom. Minħabba d-dewmien tal-Partit Nazzjonalista, il-proċess tal-mekkaniżmu għal aktar ugwaljanza bejn is-sessi fil-Parlament se jittardja wkoll. U l-Partit Nazzjonalista daħħal ir-risposta lill-Parlament Malti ta' dawk id-deputati li talhom iż-żewġ distretti u liema distrett jikkonċedu kien l-elezzjoni każwali kienet issir il-ħamis ma' dik tal-Partit Laburista u għaldaqstant dak il-mekkaniżmu tal-Gender Balance Mechanism sabiex jiġu eleġġuti f'dan il-każ nisa fil-Parlament sabiex jiżdied il-gender, jiġi bilanċjat il-gender fil-Parlament Malti kien isir effettivament din il-ġimgħa. L-elezzjonijiet każwali se jsiru l-ħamis fid-9 ta' filgħodu fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar dawn mistennija jieħdu anqas ħin mis-soltu għax se jsiru b'mod elettroniku. Ħajkun hemm il-proċess fejn ħajsir l-att tal-voti b'mod elettroniku tal-elezzjonijiet każwali ta' 9 postijiet. Hemm 9 postijiet, post minnhom li qed nirreferi għad-9 distrett fejn ċeda s-siġġu Dr. Michael Falzon u ċeda s-siġġu wkoll Dr. Clifton Grima, hemm kandidata waħda illi qiegħda tikkontesta il-seta tikkontesta fuq dawk iż-żewġ distretti, għaldaqstant ħajibqa' post vakat. Dak il-post vakat mbagħad il-Partit Laburista ħajkun qiegħed jikkooptja il-Dr. Rendolf De Battista wara deċiżjoni tal-Eżekuttiv Nazzjonali. Gatt spjega li f'dawn l-elezzjonijiet se jinfetħu biss il-voti ta' dawk il-kandidati li se jċedu posthom biss. Dak il-kwota ta' dak id-deputat ħalli jkun qed iċedi s-siġġu fil-Parlament, dik il-kwota tinfetaħ u minn dik il-kwota biss il-Kummissjoni Elettorali tkun qed tara li ma voti bis-sistema ta' single transferable vote ikunu qed jintirtu fuq il-kandidati li jkunu tefgħu in-nomina għal dik l-elezzjoni każwali partikolari. Ovvjament dak il-kandidat li jġib nofs il-kwota oriġinali, dak il-kandidat ikunu eleġġut għal dak is-siġġu. Fl-elezzjonijiet każwali il-voti xorta jibdew jingħaddu mill-ewwel preferenza. Ġifieri, nsemmu eżempju jekk kandidat A effettivament fil-count oriġinali kien waqa' u jred kandidat B u effettivament dak il-kandidat B ċeda s-siġġu meta jinfetaħ il-pakkett ta' kandidat B l-ewwel mhu ħajkun qed jieħu dak il-vot huwa l-kandidat A li fl-aħħar mill-aħħar ikun wiered minn għandu kandidat B.